Il-kumpanija internazzjonali Delaru li għandha storja ta' aktar minn 40 sena f'Malta se tiftaħ kapitlu ġdid bil-ftuħ tat-tielet impjant f'pajjiżna f'April li ġej li minnu se tibda tipproduċi prodotti kompletament ġodda. Ftit ta' snin ilu, il-kumpanija kienet ħabbret li kienet se tħalli lil pajjiżna minħabba pjan ta' ristrutturar, iżda bis-saħħa ta' intervent mill-gvern, il-kumpanija ddeċidiet li tkabbar l-operat tagħha f'Malta. Id-direttur ta' Delaru, Edward Ketkuti, ħabbar li l-kumpanija se tibda negozju ġdid wara li rnexxielha ġġib f'pajjiżna l-istampar tat-tikketti tas-sigurtà li jitwaħħlu fuq il-prodotti tal-kumpanija rinomata Microsoft. F'April ħankunu qed nagħmlu ftuħ uffiċjali tat-tielet impjant f'Malta fejn mal-flus u l-passaporti qed inżidu issa t-tielet linja ta' prodotti li huma tax stamps u brand protection labels. Dr. Ketkuti iddeskriva dan il-pass bħala wieħed storiku u qal li issa jeħtieġ ħaddiema mħarġa biex ilaħqu ma' din id-domanda. Mid-Delaru għażlet il-Malta biex tkun iċ-ċentru ta' eċċellenza tagħha. Il-prodotti kollha tad-Delaru issa maħduma Malta, għal daqstant irridu nkunu preparati bil-nies imħarġa biex din il-fiduċa li natat aħna nkunu nistgħu nwettqu u nkunu jkollna suċċess f'dak kollu li qed nagħmlu. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST flimkien mad-Delaru iffirmat ftehim li permezz tiegħu il-ħaddiema tad-Delaru minn żmien għal żmien se jintbagħtu għal taħriġ fl-MCAST. Fiċ-ċerimonja tal-iffirmar tal-ftehim intqal kif il-kollaborazzjoni ilha għaddejja xhur twal u li diġà ntbagħtu għexieren ta' ħaddiema għat-taħriġ. Il-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST Silvio De Bono qal li l-iffirmar se jkun qed ipoġġi t-timbru uffiċjali fuq dan it-taħriġ. Permezz ta' dan il-ftehim l-MCAST intrabtet illi tagħti taħriġ speċjalizzat fl-istampar lil ħaddiema ta' Delaru. L-iffirmar kien ippresedut mill-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona u mill-Ministru għall-Edukazzjoni u Xogħol Evarist Bartolo. B'dan tal-aħħar jitkellem dwar l-importanza tal-kollaborazzjoni bejn il-bankijiet tal-iskola u l-bankijiet tax-xogħol. F'kummenti dwar l-azzjonijiet industrijali li għaddejjin fl-MCAST, il-Ministru Bartolo qal li jemmen li l-partijiet kollha, inkluż l-Unjen tal-Għalliema, qed jagħmel l-almu tiegħu biex l-edukaturi fl-MCAST ikollhom l-aqwa pakkett possibbli. Il-Ministru Chris Cardona tkellem dwar l-importanza ta' ftehim bħal dan fejn qal li mill-esperjenza tiegħu investituri barranin jiġu lejn pajjiżna bis-saħħa ta' fatturi bħal dawn.